Il-pastor meta viċinani l-ġimgħa l-oħra u għalli biex naqsam din il-kelma, ovvjament dina dejjem qalbi dejjem timmissja taħbita, dejjem tieqaf għal sekonda. Imma nitlob li ħatkun dik ir-rida tiegħu hekk kif tal-mulej, hekk kif is-sema jkun fuq dir l-art għall-glorja tiegħu. Mela, nixtieq qabel nibda nixtieq nitlob il-mulej li iva Missier Qaddis nitolbok mulej Qaddis inti missier inti Alla kollok ħnina u inti kollok tiba mulej Ġesu. Inti Alla mulej Qaddis li llum fdajtni mulej Ġesu biex minn hawnhekk inwassal il-kelma tiegħek bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu għax mingħajrek minn xejn mulej Ġesu u nitlob mulej missier li tiftaħ il-qlub il-widnejn spiritwali ta' kull wieħed li ħajjisma' din għall-messaġġ għalik xejn impossibbli mulej Qaddis u għallimna mulej Ġesu nonoraw il-poplu tiegħek, għallimna nonoraw il-pastors tagħna mulej Ġesu, għax meta nkunu qegħdin nonorawhom u meta nkunu qegħdin inservu, nkunu qed ninservu lilek Missier Qaddis. Inti Alla li tara kollox mulej, xejn mhu moħbi quddiemek u nitlob Missier Qaddis biex ismek jiġi glorifikat għal dejjem. Grazzi Ġesu. Mela nixtieq nibda huwa b'testimonjanza testimonjanza, storja żgħira, storja tiegħi personali. Ta' meta kont tifla żgħira kelli xi 7 snin. Kont għadni kemm għamilt il-praċett insomma u fost ir-rigali li qlajt kien ktieb bl-istejjer ta' fuq il-Bibja. U naf li dan il-ktieb kien vera affaxxinani. Naf li jinqallef fil-paġni, naqra l-istejjer, narġa naqra l-istejjer li rġajt li kont rajt, jinqallef fil-istampi, insomma, vera letteralment kien affaxxinani. Imma l-iktar storja mill-Bibja li laqtitni meta kont żgħira immaġinaw jiena ta' 7 snin. Mela kienet l-istorja ta' Samuel. Issa, kwarzi jekk tafu Samuel ommu Ħanna ma setax ikollha tfal, talbet il-missier biex il-berika jiftħilha ġufa u dik it-tarbija li twellet iddedikah fit-Tempju tal-Alla. U jiena naf li affaxxinatni dik il-biċċa fejn Samuel kien qiegħed rieqed fit-Tempju tal-Alla u l-mulejja jgħajjatlu. Allura jiena ta' 7 snin qed nimmaġina din l-istampa kollha fuq quddiem għajnejja. U kien Eli aw Samuel u sama leħen il-mulejja jgħajjatlu. Samuel. U dak qam. U mar fej Eli. Allu, Eli, inti jgħajjatli? Allu, le, ta' sabiħ. Allu, mur orġa' jorqod. U jarġa' jmur jorqod. U jarġa' Samuel, raġa' sama leħen dal-leħen. U raġa' mar fej Eli. U qed nimmaġina jiena ta' tifla li jiena qed nimmaġinah li da Eli qed jipprova jagħlaq għajn majn u jerġa' jiftaħ għajneħ u jsib il-Samuel ħdeħ qed jgħidlu Eli, inti jgħajjatli? Allu ħanini, allu issa. Allu jekk tisma' dak il-leħen, għejdlu tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qed jisma' u jien. Insomma, jiena di vera laqtitni di l-istorja. U jarġa' jmur jorqod. U jarġa' jisma' dan il-leħen. Samuel, u da tifel. Qallu, tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qed jisma'. U fl-istorja tispiċċa. Jgħidlek li Samuel kompla jaqdi fit-Tempju tal-Alla. Issa nafu li l-istejjer ta' tfal, ovvjament ikollhom storja fil-ċokon compared ma l-istejjer tagħna sewwa. Fil-verità tkomplitejt jekk tmorru taqrawha f'wieħed Samuel mill-chapter 1, 2, 3 u komplew. Il-mulej għajjatlu biex jikxef xi ħaġa x'ħajamel u stess il-mulej ma' Eli għax it-tfal ta' Eli kienu fid-diżubbidjenza u Eli ma ċanfarhomx. Eli kellu responsabilità li iċanfar lill-uliedu li kienu fid-diżubbidjenza. Imma u qudiem il-mulej hija xi ħaġa ħażina fis-sens huwa assis il-kbir jara lill-uliedu qegħdin fid-diżubbidjenza ma ċanfarhomx. Mela insomma l-mulej dejjem jikxef qabel ma jagħmel xi ħaġa dejjem jikxef. Insomma din l-istorja din l-biċċa ma kienitx fl-istorja. Mela, insomma wasalna f'da Samuel u jien
kompla jaqdi fit-tempju talla. U jienet mulej. Għatmela jekk il-mulej għajat il-samu, għet nimmaġinaw ta' 7 snin li dat tifel tal-istess età tiegħi 7 snin. U għat mulej, għatmela inti jekk għajat il-dat tifel ta' 7 snin, jista' jgħajat li l-wkoll. U deċidejt li norqod billej, stennejt li kulħadd jorqod id-dar, il-ommi tafat id-dawl, insomma, u jiena riqda fuq is-sada bajnejja miftuħin, budnejja miftuħin, ħalli nisma' il-mulej jajjatli. Għax tal-innoċenza li kont, ta' tifla li kont, dejt naħseb li jekk norqod u jajjatli ma nisimgħux, u rrid nisimgħu, insomma, ħalli naqdi fit-tempju tiegħu, insomma, ta' 7 snin. U li kien jiġri, kont nibqa' hekk naqra mqajma hekk, ma nisma' xejn. Nejja u norqod. U l-ħadar ġajt għamilta, ħalli naqdi fit-tempju tal-mojja. Għambad dejt nejt, issa xiraq vera jajjat li u mur naqdiet, issa jek jajjat li fejħa mur naqdi. U għattu iwan bat jgħid li fejn naqdi jena ta' 7 snin. Insomma, u għaddi, u l-ħadar l-istess. Nejja u ma nisma xejn. Taddi, jaddu ġimmatek, insomma, ninsa, ġili niftakar, ġili namela, u għaddit. Morrejdli li l-lum il-ġurnata qed naqdi fit-tempju talla. And I love it. Mela jiena issa di ġejja testimonjanza ta' kif bdejt naqdi sewwa fil-dar tal-mulej. Mela jiena innaqqat hawnhekk ma' River of Love, il-qasrija l-kbira, l-potti l-kbira ngħidilha jiena. Fi-2017. Però qabel kont fil-qasrija żgħira, pod żgħira sewwa, għamilt qisu xi 5-4 snin x'imkien ieħor. U minn dejjem wara l-fellowship dejjem immur fil-ċina, naħsel it-tazzi, naħsel il-kikri u nara xa kollu bżonn u dejjem nagħmilha minn qalbi. Imbagħad il-mulej għallani minn dik il-potti żgħira u tafani River of Love, il-potti l-kbira. U insomma, bdejt fit-2017 konna għadna ħazzabut sewwa. U bdejt nieħu l-courses, bdejt nieħu 3 f'daqqa hekk. U darba fost l-oħrajn, Sister Mirjam, oħt il-pastor, avviċinatni qalt li isma' qalt li inti tittaqdi greeter. U jien 700 sena hekk, wow, yes, ħanaqdi greeter. Wow. U għatmulej Ġesu, għattissa ħamur naqdi greeter, noqgħod fil-bib u nilqa l-mistidnin tiegħek fid-dar tiegħek. Wow, xi privileġġ u x'unur li ħanaqdi lill-mulej. Il-mulej huwa ir-re u tittaqdih ta' bl-eċċellenza x'ir-re tagħna huwa eċċellenza. Amen. Insomma, u niftakarni kont naqdi isfel u jew fuq jew isfel, konna nkunu 2 isfel u 2 fuq, insomma, u dejjem dik il-qalb kuntentizza u b'qalb ta' li qed nilqa il-poplu talla, come in the house of the Lord with a big smile on my face. Insomma. U kont nagħmel ukoll għamil żmien ukoll li nagħmel ir-roster u kont nagħmilha sapulita, bid-dejts għalihom ipprintjata bil-ismijiet, l-ispejsjatika u kollha bleżat, kont nagħmilha kollox hekk b'eċċellenza, verament minn qalbi. U darba minnhom insomma ddew xi xhur jiena komplejt nieħu il-courses u il-pastor darba minnhom fuq il-palpit għamel announcement li għandhom bżonn xi ħadd li jaqdi fit-tindif. U jiena bdejt ngħid, wow, fit-tindif, yes, I will do it. Insomma, u bdejt ninaqat kurna ta' sibt, għax fil-kurna ta' sibt ma naħdimx allura bdejt ninaqat kurna ta' sibt fit-tindif u l-ħasil. Konna għamilna ftit hemmhekk fit-2018 in-naħa l-oħra ħażebux imbagħad
immuvjajna hawnhekk, nimmaġin qed naħseb li immuvjajna fit-2019 hawnhekk. U niftakar hawnhekk laqqas biss kien hawn dal-park, niftakar kull imkien trab, u insomma qed niftakar li konna grupp kbira u nnatfu u naħslu, insomma. U mbagħad ġi l-park hawnhekk, niftakar dan il-park laqqas biss kellu dan il-fitted carpet u jiena għaddejja bl-squeezer jew bil-mop u bl-squeezer u biċċa tal-art għaddejja naddaf insomma u niddikjara f'isem Ġesu Kristu li dan il-post jintela bl-erwieħ in Jesus name u niddikjara li il-kelma li toħroġ minn hawnhekk toħroġ bħal xabla li taqta' b'żewġ ixfar f'isem Ġesu u nitlob mulej u niddikjara biex il-mulej minn hawnhekk jaħtaf lis-sows dawk li qegħdin fid-dlamijiet u l-mulej jaħtafu fis-saltna tiegħu insomma u naħsel u niddikjara minn hawnhekk u niddikjara l-kelma. Indimintan kien fi żmien ukoll kienu qed jaqtaw biċ-ċejser kullimkien trab u nimsaħ is-siġijiet. Insomma, kienet l-għena tiegħi u l-għaxqa tiegħi u għadni insomma. Mela. Insomma, fejn kien hemm bżonn kont naqdi sewwa l-kafetterija wkoll minn dak it-tip pereżempju ngħid tara papa. Jiena dejjem għand bil-komunikazzjoni miegħu ngħidlu mulej papa, ngħidlu wara ħannadda fil-kafetterija ħalli l-poplu tiegħek kif imur hemmhekk isibu nadif u ħossu komdu, jixxierek, jaqsmu testimonjanzi, jikbru bejnietom, isaħħu lil xulxin, isaħħu l-poplu lil xulxin, insomma. Allura dejjem meta nkun qed nagħmel xi ħaġa dejjem bil-komunikazzjoni miegħu u dejjem nagħmilha dak li nagħmilha verament minn qalbi u b'qalb ta' ġenwinament, ġenwina. Mela, sa fejn wasal? Għaxa ħaġa oħra, it-toilets l-istess biex insibuh nadif, insomma. U kienet l-għena tiegħi tat-toilets, l-toilets, ħanidilkom għal xiex. Għax jina u nadda fit-toilets, apparti biex il-poplu talla isibu nadif u jħossu komdu meta juża t-toilets, insomma. Darba fost l-oħrajn, il-Holy Spirit għax vera għandu sense of humor, il-Holy Spirit il-brax fidejja, għalli ro. Aħsel il-Knisja tal-Lawdikija u jien naqbad il-brax, naqbad il-xismu u il-detergent norok, qed naħsel il-Knisja tal-Lawdikija kif Ġesu ħasel il-Knisja tal-Lawdikija u nara li kollox sew insomma u jien insomma u nara li kollox qiegħed f'postu next. Ħanaħsel il-Knisja ta' Sardus u l-istess ħaġa, ħanaħsel il-Knisja ta' Sardus u l-istess. Issa, u ħanaħsel il-Knisja ta' Pergamos u naħsel il-Knisja ta' Philadelphia. Insomma, issa taf kemm hawn toilets hawnhekk. Hawn 7. Hawn 4 tal-irġiel u 3 tan-nisa. U għalija taf xi jirrappreżentaw l-7 knejjes ta' Revelation. Insomma, grazzi Ġesu. U naħsel mela, l-office tal-pastor għalija, l-office tal-pastor hija xi ħaġa ta' skala għolja. L-ewwel nett huwa ta' onur u privileġġ għalija li l-pastor jafdani li nidħol fil-xismu fil-office biex innaddaf. Għax huwa office ta' apostil li hija skala vera, apparti li apostil, pastor, profeta, teacher, evangelist. Grazzi Moleju, għanna biex nkunu grati li għanna l-pastor ta' skala għolja. Għax mux kull pastor huwa pastor. Mux kull pastor, ma grazzi Molej ta' dan il-Molej tana l-pastor Gordon. Grazzi Ġesu. Mela, għawa ħafna fej taqdi għawek, għaw fej taqdi mot, u għaw fej taqdi mot iħor, u dejjem il-pastor dejjem jgħamil l-announcement minn hawnhekk u jgħid isma' għandna bżonn u jgħid.
Mbagħad ovvjament taraw intom fejn ikollhom kollu bżonn, fejn taħsbu li tistgħu taqdu. Jiena meta kont nitlaq minn hawnhekk, innaddaf pereżempju nitlaq minn hawnhekk ngħidlu l-mule, ngħidlu papa, ngħidlu missier, ngħidlu grazzi tas-saħħa li tajtni għax din hija s-saħħa li tajtni inti biex jiena nnaddaf u ngħidlu papa, id-dar tiegħek lesta. U mhux l-ewwel darba li nisimgħu jgħidli thank you. A still small voice u jgħidli thank you. Għax jaf li qed nagħmilha minn hekk minn qalbi, jaf li qed nagħmilha għall-poplu tiegħu. Li rrid ngħid aħwa li qatt tħossukom imbarazzanti sewwa għax taħsel it-toilet jew għax taqbad biċċa tal-art jew għax taqbad squeezer bidejk il-mulej jara kemm dak li jaħsel it-toilet u kemm dak li huwa passer jew apostle għall-mulej jaraw it-tnejn li huma fl-istess livell. Għax il-mulej Alla ma jarax kif jara l-bniedem, il-bniedem jara minn barra. Issa Alla jara kollox, Alla jara l-qalb, Alla jara l-ġenwinità tal-qalb. Amen. Ħanejdilkom ukoll kif bdejt innaddaf il-ħadd. Issa jiena persuna li niġi l-ħadd ukoll għax għalija kont ngħid il-ħadd ma se noqgħod id-dar għalija waste of time, allura kont niġi ħalli iktar nikol il-kelma, ma da mhux kulħadd l-istess, sewwa kulħadd għandu il-dak tiegħu. U kont nara pereżempju xi kartalem u xi bottillaw u kont nara xi siġġijiet u għall-bidu ma kontx nagħti każ, ġieli niġborhom u ġieli ma niġborhomx u hekk. U insomma, u darba minnhom fost l-oħrajn kont qiegħda hemmhekk f'dik il-green room u kont qed inkellem persuna oħt fil-mulej. U niftakar, kellna naqra xi disgwit imma konna arranġajnija, qatt ma kienet imma arranġajnija. U niftakar il-ħadd fil-għodu, l-pastor, spick and span, pulit, bil-blazer. Il-ħadd fil-għodu. U għet naraħ, jiġbor karta minnem u taħares lejna. Jiġbor bottle minnem, jidħol hawnhekk, jirranġa s-siġġijiet. U dak il-ħin għajmin bil-blazer u pulit. U jien f'daqqa waħda bdejt ngħid ċesu. Ħadda l-pastor mela sewwa, ġi jissibt il-pastor, mhux tal-li ġi jitmana, jieħu ħsiebna, jieħu ħsieb is-salvazzjoni tagħna, jitma' jallimna, jrawwimna, u mbagħad jiġi l-ħadd hawnhekk u jiġi jnaddaf. No way, Jose. Mussa nħallih, in Jesus' name. U xħat ma jiġax bdejt ngħid mela s-sibt jiġu, għal-Wednesday jiġu, u għal-ħadd ma jiġi ħadd. Mela, okay, that's it, ħanna mela jiena, u xħat ma jiġi, mela ħanna mela jien. U deċidejt li nibda niġi kmieni qabel it-talb. Niprofa, qabel it-talb u niġi u niprofa nirranġa. U grazzi mulej, il-mulej dejjem kien jibat li xi oħt jew ħu u nkunu nistgħu jgħinuni. Grazzi mulej ta' daw l-aħwa. Mela. Aħwa, dan li qed ngħid jiena biex l-ewwel nett kif qedtilkom li l-pastor jieħdu ħsiebna. Issa aħna huwa kif tgħid huwa il-dak tagħna, rida tagħna li nieħdu ħsiebhom lura, it's a give and take. Jekk il-pastors tagħna jieħdu ħsiebna, jieħdu ħsieb is-salvazzjoni tagħna, jitolbu għalina, jgħinuna, jgħalmuna, aħna min-naħa tagħna rridu intuhom l-unur li nieħdu ħsiebhom lura. Amen. F'1 Tesalonikin 5:12 jgħidlek u nitlobkom ħuti li tkunu tafuhom lil dawk li jaħdmu fostkom u li huma fuqkom fil-mulej u li jwissukom u għozzuhom kemm tifilħu bl-imħabba minħabba ix-xogħol tagħhom u żommu islim bejnietkom. Mela bħala aħwa, bħala aħna u li Alla u huma il-pastors tagħna u huma fuqna u għal-mulejl li poġġa l-pastors fuqna, aħna għanna rridu li nirrispettawhom, nħaffulhom ix-xogħol, ngħinuhom, nitolbu għalihom, imberkuhom u jekk jista' jkun anka finanzjarment għaliex le. Dawn huma umani,
U mela le, u kollhom bżonn il-bżonnijiet tagħhom. Jew xi holiday, daw kulħadd għandu bżonn holiday fil-ħajja tiegħu. Alla huwa Alla tal-ordni. Il-Knisja talla hemm Ġesu di top, mbagħad hemm il-pastor li grazzi mulej hemm l-apostil li huwa l-pastor tagħna, mbagħad taħt il-pastor hemm l-elders, elders mhux għax huma anzjani, elders ġifieri jkunu maturi fil-kelma talla u jkunu għamlu l-courses kollha. Imbagħad wara dawk imbagħad hemm il-deacons, mbagħad hemm ir-responsabbli, mbagħad hemm il-kumplament. Issa, nissuġġerikom li minn hawnhekk, nissuġġerikom li tieħdu l-courses u intom tieħdu l-courses dejjem il-pastor jagħmel l-announcement minn hawnhekk u taraw fejn tistgħu taqdu bl-imħabba b'qalb sinċira, pura u b'eċċellenza. Issa da kulħadd għandu l-affarijiet tiegħu personali, minnu single mod, minnu miżżewweġ mod ieħor, min għandu tfal mod ieħor. Issa mbagħad tara inti kif tista' tqassam sewwa. Jiena pereżempju kelli staġun fejn laqqas stajt impoġġi bil-qiegħda u nikol, speċjalment fi żmien meta kelli l-ġenitur, rid nieħosseb il-ġenituri tiegħi qabel ix-xogħol, kien wasal fi żmien li rrid naħsilhom, irrid inbidlilhom, irrid insajrilhom, irrid intihom jieklu, irrid nagħmel ħafna affarijiet, imur ix-xogħol, inkun jiena nerġa' immur id-dar u nagħmel l-istess rutina li għamilt filgħodu. Insomma tkissirt. Imma grazzi mulej fetaħ li bib u llum il-ġurnata l-ġenituri tiegħi bi grazzja tal-mulej qegħdin nħobbhom u jiena qed jieħduhom ħsiebhom u jiena iktar relax. Ġifieri da dejjem ikun hemm staġun fejn ma tista' tlaħħaq tagħmel xejn u kemm fejn staġun fejn tkun naqra iktar loose. Mela. Issa, jiena naf ukoll li l-mulej għandu pjan sewwa, mhux għalija biss u għal kull poplu talla. Il-mulej jgħidilna f'Ġeremija 29:11, jien jgħidilna l-mulej naf il-pjan fuqek, pjan mhux ta' ħsara, iżda ta' futur u tama. Il-mulej Alla tagħna qatt ma se jfallina u qatt ma se jabbandunana. Il-mulej Alla tagħna huwa Alla li l-kelma tiegħu u l-wedi tiegħu huma iva u amen u qatt ma se jfalli mill-kelma tiegħu għax hu Alla ta' patt. Għamel patt miegħu innifsu għax m'hemm ħadd akbar minnu, halleluja, u aħna għandna patt ma' Alla ta' patt li qatt ma se jitlaqna u qatt ma se jfallina. Grazzi Ġesu. Fuq il-ħajja tiegħi kien hemm profezija fil-ħajja tiegħi li dak li qed nistenna ħajkun hemm id-dewmien, imma dak id-dewmien huwa għall-glorja tiegħu. Bħal l-istorja ta' Lażru. Tafuha, Lażru meta kien marit u Ġesu għadu ma ġiex u Marija u Marta isejħulu u għadu ma ġiex Ġesu u mbagħad leħaq miet, għamel 3 ijiem mejjed, issa ġisem mejjed għal 3 ijiem, mhux l-organi jilħqu jitmermru għal 3 ijiem u Ġesu meta ġie fir-raba' ġurnata. Halleluja, biex tidher il-glorja tal-mulej. Issa tista' timmaġina Ġesu jgħid dak il-Lażru u minn hemm immaġina dak il-ġisem, dak l-organi kollha jerġgħu jieħdu l-forma, jerġgħu jmorru kollox postu, jerġa' dak id-demm jerġa' jiddur, jiċċirkula, halleluja, jerġa' dak il-vini, wow! Għal-mulej, xejn mhu possibbli għal Alla. Grazzi Mister Qaddis, halleluja. U jiena ġili saqsejtu ma' mulej kemm ħaddum, u mbagħad niftakar Facts 1:7. Mhux affarijiet tiegħek il-waqt u żmien u l-ħin, mhux affarijiet tiegħek, okej mulej, okej, mhux affarijiet hekk, mhux affarijiet tiegħek. Inta aħna l-importanti li nżommu fil-kelma talla, x'qal Alla, niddikjaraw il-kelma talla. Inti x'ħat tagħmel meta da kulħadd qed jistenna, x'ħat tagħmel inti u tistenna? Inti qed tistenna l-mirakli, ħadd qatta' xarek. Ħadd toqgħod tippanikja, ħadd toqgħod tippassiġġa minn naħa l-oħra ma tafx taqbad tagħmel, jew qar minn hekk titlaq il-mulej, jew tagħmel il-kompromessi naqalem u naqalaw. Il-missier mhuwiex sugar daddy ta' darba ħija qala din, mhuwiex sugar daddy.
Mux sajati il-miraklu li xi ħadd li mhuwiex sod fil-kelma talla, mhuwiex rooted and grounded u ma jiddikrax il-kelma talla. Kull wieħed u waħda minna għandna qed nistennew xi ħaġa, kull wieħed u waħda minna, anka inti li qed tarani, inti qed tistenna xi miraklu, qed tistenna xi bieb jinfetaħ fil-ħajja tiegħek. Int kollha kemm aħna, anka ta' madwar id-dinja kollha qed nistennew xi ħaġa mingħand il-mulej. Min għal xi job, min għal xi żwieġ, min biex iż-żwieġ ikun jiġi restawrat, min xi sitwazzjoni biex tiġi solvuta, min ħaġa u min oħra. Sakemm dak il-bieb jinfetaħ, ħaqdi fit-tempju tal-mulej. Żomm sod fil-kelma talla, ibqa' umli u tolix u tfittix pożizzjoni. Għax il-mulej jibda jgħidlek, jibda jiġbdek l-isfelek. Inżel, ibni, inżel, binti, ma tallajtek xem jiena, inżel minn hemm. Il-fatt li taqdi hija forma ta' qima. Il-fatt li taqdi hija forma ta' qima lill-Alla l-Missier. Kolossin 3:23 u kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb qisu lill-mulej u mhux lill-bnedmin, billi tafu li mingħand il-mulej tieħdu il-ħlas tal-wirt. Għax intom taqdu Sidna Ġesu Kristu, imma min jagħmel il-ħażin jitħallas għall-ħażin li jagħmel u Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd. U bil-bniedem tista' tgħaddi żmien, imma b'Alla ma jgħaddi żmien ħadd. Għax xejn mu moħbi quddiem Alla. Dak li tiżra taħsad, Galatin 6:7-9. La titqarqux Alla ma jitħaq bih ħadd, għax kull ma wieħed jiżra dak jaħsad. Għax min jiżra l-ġismu, min ġismu jaħsad it-taħsir. Iżda min jiżra għall-ispirtu, mill-ispirtu jaħsad il-ħajja ta' dejjem. U ma najjewx nagħmlu t-tajjeb, ma najjewx nagħmlu t-tajjeb. U ma nintelqux, iżda nkomplu nagħmlu t-tajjeb u naħsdu meta il-ħsad jasal fil-waqt, f'waqtu. Mhux meta rrid jien, mhux meta jrid dak, f'waqtu, meta jrid il-mulej. Amen. Fil-kelma talla naraw ħafna eżempji ta' nies li qdew lill-mulej, imma li bl-umiltà u b'qalb safja, imma l-akbar eżempju naraw l-eżempju ta' Ġesu. F'Mark 10:45 jgħidilna għax ukoll bin il-bniedem Ġesu ma ġiex biex ikun moqdi, iżda biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal ħafna. Ġesu niżel mill-loli tiegħu, mill-dak it-tron tiegħu, immaġina kullimkien deb, fejn jirfes kullimkien deb, kullimkien wow. Kollox hekk, koll ma jonqsu xejn u jinżel f'din id-dinja biex jaqdi lilna ta'. John 13:14-15 naraw il-Ġesu libes il-fardal, niżel jaħsel is-saqajn id-disċipli. U qalilhom jekk jien il-mulej u teacher għallim tagħkom u ħsiltilkom riġlejkom, intom ukoll għandkom taħslu riġlej xulxin. Filippin, this is my favorite, Filippin 2:4-8, mill-4-8. La tfittxux kull wieħed dak li jaqblilkom, imma kull wieħed dak li jaqbel lil ħaddieħor. Ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kien fi ħsieb Ġesu, li għalkemm kien f'sura ta' Alla ma qis lilu nnifsu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu. Ħafu u sura ta' qaddej, fi ġbija ta' bniedem, umiljat sal-aħħar u obbedjenti sal-mewt. U għalhekk Alla ollih wis u taħ dak l-isem fuq kull isem. Li kull irkoppa tittiltewa quddiem u kull irsini tisqal Ġesu l-mulej. X'qed ngħid da kollu?
Dan il-messaġġ nixtieq biex ninkoraġġixxi lill-ulied Alla, lill-poplu tAlla li jaqdi fid-dar tAlla. Titħares ovvjament lejn il-mod li taqdi li għal-mulej, mhux għalik jew għal biex tidher, imma għal-mulej, u taqdi kif irid il-mulej b'qalb safja. Ovvjament kif diġà da kulħadd għandu l-affarijiet tiegħu u kulħadd jaf l-affarijiet tiegħu kif jista' jqassam. Tara kif tista' tqassam il-ħin tiegħek bdej didakara dik is-sija pereżempju ħan niddedika għall-mulej. Dejjem ovvjament żomm bilanċ bejn il-familja, bejn ix-xogħol, bejn li taqdi, bejn titgħallem, bejn hawnhekk, dejjem żomm bilanċ. U qatt tagħmel xogħol li tispiċċa overloaded. Overloaded li tispiċċa titkisser inti. Dejjem ftakar li dak li ħad tagħmel bejnek u bejn Alla. Bejnek u bejn Alla. And that's it. Infakkarkom ukoll illi l-fatt li taqdi fid-dar tiegħu huwa ta' soddisfazzjon kbira u ta' barka kbira. U mingħajr ma taf meta taqdi tkun qed nissel fik il-paċenzja. U l-paċenzja hija l-virtù. Kif qiegħda miktuba fil-Proverbs 14:29. Il-paċenzja hija l-virtù. 2 Peter 1:5-8 jgħidlek għalhekk mela ħuti. Kunu ħerqana biex mal-fidi żidu il-virtù, żidu il-paċenzja. Mela mhux biss bil-fidi, irridu nżidu l-paċenzja. U l-paċenzja waħda minnhom tista' tiġi billi taqdi fid-dar tAlla. Mal-paċenzja l-erf. Mal-erf ir-rażna għax inti bla ma taf tkun qed trażżan lilek innifsek. Mar-rażna is-sabar, mas-sabar it-tiba, mat-tiba il-ħbiberija tal-aħwa u mal-ħbiberija tal-aħwa l-imħabba. Issa nixtieq nikkwota l-imħabba li titkellem f'1 Korintin 13 fejn tgħidlek l-imħabba ssofri fit-tul u itwajba l-imħabba ma terx, l-imħabba ma tiftaħarx, ma titkabbarx, ma tagħmilx dak li ma jixraqx, ma tfittix dak li jaqblilha, ma tiħux malajr għaliha u ma taħsibx fid-deni, ma tifraħx bid-dnewwa iżda tifraħ bis-sewwa. Kollox tagħder, kollox temmen u kollox tittama u kollox issofri. L-imħabba qatt ma tintemm, iżda l-profetija jgħibu jiksbu l-ilsna u jgħibu l-erf. Jekk konna id-doni kollha u l-profetiji kollha u m'għandniex l-imħabba, għall-mulej m'għandna xejn. Għax id-doni profetiji huma mingħand il-mulej. U mingħand il-mulej jridna li naqdu l-xulxin bl-imħabba. Kolossin 3:17. U kull ma tagħmlu bil-kliem jew bl-emil għamluh kollox f'isem Sidna Ġesu. U roddu ħajr lill-Alla u lill-Missier permezz tiegħu. Dak li nagħmlu mela dejjem nagħmluh b'ringrazzjament lill-Alla u mhux bit-gergir jew bajjat jew bit-tajjir. Amen. Niftakru li aħna poplu tAlla, aħna ambaxxaturi tAlla, maħniex tad-dinja, mela rridu naġġixxu skont kif irridna Alla. Issa dan li ħan nitkellem huwa għal min diġà qed jaqdi. Mhux għal kulħadd, għal min diġà qed jaqdi. Mela, jekk ikun hawn xi ħadd qed jaqdi u forsi jkun hemm xi ħadd ikun diġà ilu hawnhekk pereżempju, li rrid ngħidu li ħanuru r-rispett lil dak li jkun. Pereżempju ma nqogħdux nitkellmu paroli fil-vojt jew ninkur xulxin fil-vojt, għax mhijiex il-qalb tal-Missier u dak li jkun ma tirriflettix il-Kristjaneżmu bħal pereżempju xi kliem tipo inti issa ġejt tagħmel jew itlaq il-barra x'ġejt tagħmel. Mhijiex il-qalb tal-Missier dik u ma tirriflettix il-qalb tal-Missier. Mhijiex attitudni ta' bniedem tAlla
U rridu naraw ukoll li nirrispettaw li dik il-persuna forsi għamlet ħilita kollha biex tlaħħaq mal-affarijiet tagħha u mbagħad forsi ġiet hawnhekk biex għax għandha dik il-ħeġġa biex tnaddaf u mbagħad tiġi persuna jgħidha x'ġejt tagħmel. U jkun ħin tajjeb xorta, mhijiex il-wej. Filippins 2:3 jgħidilna ħa ma jsir xejn bil-ġlied u f'taħir firaħ iżda bl-umiltà u kull wieħed iżomm lill-oħrajn aħjar minnu, rridu nżommu lil xulxin aħjar minna u mhux nikkundannaw, laqgħa Ġesu ma ġibix ikkundanna ħa nikkundannaw aħna. U persuna li hija mixtrija bid-dem ta' Ġesu rridu natuha kliem ta' kuraġġ. Għax b'kelma tkissru bniedem u b'kelma tollih bniedem. Amen. Għallek il-mulej jridna li nirrispettaw il-ħaddieħor għax ma tafx x'effer tagħmlet dik il-persuna u kemm għaġle biex tlaħħaq tagħmel tagħha biex ġiet hawnhekk għax dak kulħadd għandu l-affarijiet tiegħu personali, ovvjament. X'ha jiswilek kieku il-qaj dik il-persuna bl-imħabba kif irid il-mulej. Kieku mhux ikun aħjar kieku bħal grazzi joħti jew grazzi brader li ġejtejna, ara pereżempju hawnhekk lest, għamel il-ħġiġ pereżempju, fimt? Kieku dik naqra kelma ta' mħabba u tkun iktar ta' encouragement għal dik il-persuna. Il-mulej, nfakkarkom li il-mulej ikmandana li nħobbu l-xulxin. John 15:17 u 1 John 4:21 min iħobb il-Alla iħobb il-ħuħ u l-oħtu. Luqa 10:27 jgħidlek ħobb il-mulej. B'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Ġifieri aħna meta nkunu qegħdin nużaw is-saħħa tagħna biex naqdu biex naf mal-medja, mal-kameras, mal-cleaning, qed nużaw is-saħħa tagħna u qed nħobbu aħna bis-saħħa tagħna. Amen. Bis-saħħa li tagħna imma hija għalih, għall-glorja tiegħu. U jgħidlek li ħobb il-lajrek bħalek innifsek u kif ħabna l-mulej. Il-mulej jridna ħwa ninkoraġġixxu l-xulxin, nirrispettaw il-xulxin, nejnu l-xulxin, nkunu ta' barka l-xulxin, naqdu l-xulxin, naqdu fid-dar talla u b'qalb safja u dan kollu namluħ għax inħobbu il-mulej Alla tagħna. Amen. Ma ninsewx aħwa li aħna għandna id-DNA tal-mulej, id-DNA talla, għalhekk nissejħu u li talla u mhux orfni. Iben jew bint talla taqdib qalb ta' ringrazzjament u ta' qima lejn il-mulej għax hemm relazzjoni bejn dik il-persuna u mal-missier. U dan aħna u li talla xamel permess ta' xamel Ġesu għalina fuq is-salib sawa. Ġwanni 1:12 u 13 jgħidlek dawk li laqgħuh tom is-seta li jkunu u li talla li twildu mhux bid-dem u lanqas mir-rida tal-ġisem u lanqas mir-rida tal-bniedem iżda twildu minn Alla bitwelid mill-ġdid. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Mela, aħwa jina nirringrazzja l-mulej, dak huwa il-messaġġ li tafalli fuq qalbi biex nwassal bl-għajnuna tiegħu. Nitlobkom biex ma titilqux għax wara mbagħad nixtieq li nonoraw il-pastors tagħna. In the meantime insellem lill-viewers u nixtieq li l-viewers jgħidu din it-talba jekk intom qatt ma tlabtu din it-talba tas-salvazzjoni, nitlobkom għidu din it-talba tas-salvazzjoni warajja u għajduha minn qalbkom. Missier Qaddis, anka intom jekk forsi tixtiequ tgħidu din it-talba u xi ġodda u hekk tistgħu tqumu bil-wifqa wkoll jekk tridu. U nistgħu nitolbu Missier Qaddis, inti bat il-libnek waħdini mulej Ġesu u s-salla palina. U wara 3 ijiem għamen bejn l-wiet.
nitolbok mele qaddis aħfir li dnubieti, aħfir li fejn qastek, għax jien minn xejn minn għajrek Ġesu, Ġesu jien għandi bżonnok, Ġesu jien naċċettak bħala situ salvatur, nitolbok ejja ġewwa fija, jiena niċħad fisem Ġesu kull ħaġa li mhix ġejja minnek, u nitlob mele qaddis li jiena rrid inħobbok b'qalbi kollha, b'ruħi kollha, b'saħħti kollha, u rrid li naqdik mele qaddis u li nigglorifika lill-ismek fil-ħajja tiegħi mele Ġesu. God bless you u narakom inħeġġukom ukoll li tingħaqdu magħna kull nhar ta' Erba' u kull nhar ta' Sibt fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' Ħadd fl-10 ta' filgħodu. God bless you and we love you.